Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jiena Dr. Indru nilqak għat-tielet programm minn din is-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Nibdew il-programm tal-lum bit-tieni parti tal-intervista li Malcolm Muggeridge, ġurnalista Ingliż, kien għamel ma' Madre Teresa fl-1967, li ma' intervista ġabet għarfien internazzjonali għax-xogħol li kienet qiegħda tagħmel din is-sura qaddisa f'Kalkutta. Meta naħseb fuq il-belt ta' Kalkutta, b'dak kollu li jimbuttani u anki jkexkixni, ngħiduha kif inhi. Nara xi ħaġa straordinarja li persuna waħda taqbad titlaq il-barra u tiddeċiedi biex tieħu fuq spallejha dan kollu. Dakinhar konċerta u għadni konvinta sal-lum li kien hu u mhux jien li kien qiegħed isejjaħli. Għalhekk ma bżajtx. Kont naf li jekk ix-xogħol kien tiegħi, kien imut miegħi. Imma kont konvinta li x-xogħol kien tiegħu u li kien ser jibqa' jikber u li jagħmel ħafna ġid. Nimmaġina li jint kont tiġbor it-tfal mit-toroq. X'kont tallimhom? Kont bdejt bl-alfabet għax avolja kienu tfal kbar qatt ma kienu marru skola u l-ebda skola ma ridithom. Imbagħad kellna lezzjonijiet prattiċi ta' kif wieħed iżomm l-iġene. Sallimthom kif jinħasslu. Ngħada ġew 2 jew 3 tfajliet mill-iskola li kont nallem fiha qabel u għenuni ma' tfal. Bil-mod il-mod ix-xogħol beda jikber u xi nisa minn Kalkutta li kienu kollha allima fl-iskola li kont fiha qabel ġew ukoll. U bekk ix-xogħol beda jikber. Naħseb li kellek xi ħaġa tal-flus. Minn fejn ġew? Fil-bidu kelli biss 5 rupees, inqas minn euro. Imma bil-mod hekk kif in-nies bdew jisimgħu x'qed nagħmel, bdew iġibu l-affarijiet u flus. Kienet il-providenza. Għax sa mill-bidu qatt ma staqsejt jew tlabt tal-flus. Allura dan ifisser li l-flus kienu mogħtija b'mod volontarju, u x'hekk? Kien kollu rigal. Jien rrid naqdi lill-fqar biss għall-imħabba talla. Rrid nagħti lill-fqar dak li s-sinjuri kollhom bil-flus. Mela ftaħt l-iskola u kienet sejra tajjeb. Ġiet ukoll għajnuna, kif ukoll bdew deħlin flus u ħwejjeġ oħra. X'ġara mbagħad? Is-sorijiet bdew ġejjin fl-1949. L-ewwel soru li naqdet fil-kongregazzjoni kienet Sister Agnes. Hi wkoll l-assistenta tiegħi llum. Hi kienet waħda mill-istudenti tiegħek mill-kunvent ta' Loreto, u x'hekk? Iva, l-ewwel 10 xebbiet li ġew kienu kollha studenti li jien kont nagħllem ġo dik l-iskola. Waħda wara l-oħra bdew jintelqu f'idejn Alla biex jaqdu l-ifqar fost il-fqar. Ridu li jagħtu kollox lil Alla. Imbagħad ġew volontira oħra, tobba u nurses li bdew jiġu jgħinuna.
Fl-1952 ftaħna l-ewwel dar għal moribondi. Meta tgħid id-dar għal moribondi, qed tfisser dawk in-nies li jmutu fit-toroq ta' Kalkutta għax ikunu abbandonati u mitluqa għal mejta. Iva, l-ewwel marra kont ġbarta jien stess mit-triq. Kienet nofsa mikula mill-ġrieden u n-nemel. Ħatta l-isptar imma ma setgħu jagħmlula xejn. Żammewha għax jien irrifjutajt li nitlaq lem qabel ma jaċċettawha. Min hemm mort il-kunsill u staqsejthom ituni post fejn stajt niġbor dawn in-nies moribondi fit-toroq. Għax fl-istess ġurnata kont sibt oħrajn qed imutu fit-toroq. Spettur tas-sanità ħadni fit-tempju ta' Kali u rini l-post fejn in-nies kienu jistrieħu wara li jkunu taw qima lill-Alla Mara Kali. Kien post vojt. Staqsini jekk kien xi ottarija. Kont kuntenta ħafna bil-post u dan għal ħafna raġunijiet. Imma l-aktar għax kien ċentru ta' kult u devozzjoni għall-Indu. Wara biss 24 siegħa minn meta ftaħna l-post, diġà kellna l-ewwel pazjenti hemmhekk. U bdejna x-xogħol fost il-morda u dawk li ma għandhom xejn. Minn dakinhar ġbarna l-fuq minn 23,000 persuna mit-toroq ta' Kalkutta li nofshom mietu. Eżatt, x'qed tagħmel ma' dawn il-moribondi? Naf li inti ġġibhom hawn biex imutu? X'qed tagħmel għalihom jew aħjar x'qed tfittex li tagħmlilhom? L-ewwel nett irridu li nġeluhom iħossuhom li huma milquha. Irridu li huma jintebħu li hemm nies li verament iħobbuhom. Li hemm min anke l-ftit sigħat verament jixtieq li jibqgħu ħajjin u li jduq l-imħabba, kemm tal-bnedmin kif ukoll l-imħabba divina. Nixtieq ukoll li huma jintebħu li huma u li Alla u li mhumiex minsija u li huma maħbuba u hemm min lest li jieħu ħsiebhom. Li hemm min anke ta' żgħira lest li jagħti ħajtu biex jaqdihom u jiservihom. X'jiġri lil dawk li ma jmutux? Dawk li huma kapaċi li jaħdmu insibulhom xogħol. L-oħrajn nippruvaw nibatuhom fid-djar fejn tal-inqas jistgħu qattaw l-aħħar snin ta' ħajjithom fil-għoża u fi ftit tal-kumdità. Min iġibhom għandek, madre? Rid ngħid min iwassalhom għandek. Fil-bidu kienu s-sorjiet infushom li kienu jsibuhom fit-toroq u jiġbruhom. Bħalma milt stess mal-ewwel mara. Iva, ma meta x-xogħol tagħna sar aktar u aktar magħruf, aktar u aktar nies bdew jisimgħu li hemm post fejn dawn in-nies isibu min jieħu ħsiebhom. Iċemplu għall-ambulanza tal-kunsill li tmur, tiġborhom u ġibhom għandna. Imma naċċettawhom kondizzjoni waħda li l-ewwel ikunu ppruvaw jeħduhom fl-eqreb sptar. Jiġifieri int taċċetta biss dawk in-nies li ma jistgħux jidħlu imkien aktar, lil dawk fejn hawnhekk ikun l-aħħar refuġju. U x'sew? Iva, din id-dar hija biss għal dawk li qegħdin imutu fit-toroq. U għal dawk li l-ebda sptar ma jridhom, jew għal dawk li żgur m'għandhom il-ħadd li jista' jieħu ħsiebhom.
Fl-intervent tiegħu tal-lum, Pawlu Ketkuti, Ġiżwita li għal ħafna snin ħadem mill-qrib ma' Madre Teresa, ser ikellimna fuq is-sigriet ta' dina s-soru. Li ma' sigriet jinsab fit-twemmin tagħha li xejn ma' hu tagħha, imma kollox hu moti lila. Pawlu Ketkuti. Darba niftakar kont ettela mader. Ettela inti importa jekk nirrekordjak u biex nwassal messaġġ ta' dak li qed tgħid li żgħażagħ kont naħdem ħafna ma' żgħażagħ dak iż-żmien u Malta u xtaqt inwassilhom messaġġ. Taf x'qalt li? Qalt li fader, qalt li meta ngħid kelma dik ma tibqax tiegħi. Mela jien biex nagħtik permess li twassala jew le. U hija l-kelma ma kienx tagħha, il-kongregazzjoni ma kienx tagħha, il-flus ma kienux tagħha, l-idejat ma kienux tagħha. Ħalli tagħmilhom u tagħmilhom konvinzjoni, imma mhux biex timponihom għax huma tagħha. Jew biex tideri, jew inkella biex b'xi mod jirnexxi l-ħsieb tagħha. U dina kienet il-forza tagħha. Veru forza tagħha. U għalhekk hija missjonarja tal-karità. Jiena forsi nissogra ngħid illi l-qawwa tagħha hija mingħajr ma ħafna nies jindunaw illi kienet il-missjonarja tal-libertà. U il-missjonarja tal-libertà hija allura il-bażi tal-vera karità. Għax il-vera karità mhijiex kemm se ngħinek, il-karità hija kemm se nkun ħieles biex inħobbok. Dik il-vera karità. Fis-soċjetà tagħna għandna ħafna karitajiet, il-welfare state, il-pensjonijiet, il-persuni b'diżabilità, imma dawk huma kollha qed nagħtik l-affarijiet. Imma l-loneliness, l-abbandun, il-familji mkissrin, in-nuqqas ta' impenn u commitment lejn xulxin, in-nuqqas ta' preżenza tal-ġenituri ma' tfal, ta' tfal fil-familji, in-nuqqas ta' commitment tan-nies lejn xulxin, dak huwa l-ikbar faqar u l-ikbar nuqqas ta' libertà, għaliex kulħadd jaħtaf għal ħin nifsu. Jien nista' nagħtik miljun lira, imma jekk ma nagħtikx qalbi kif kienet tgħid hu. Hija illi mhux dak li tagħti, imma kemm hemm imħabba f'dak li qed tagħti.
Għaliex il-libertà hija dik li tippermettilek jew tagħmilha possibbli li inti tagħti lilek innifsek. U Mater Teresa kienet tinsisti illi is-sejħa għalhekk hija missjonarja tal-imħabba, tal-karità, il-karità hija mħabba, mhux id-donazzjoni u mhux l-għajnuna u hawnhekk ħafna nies jiżbaljaw u jiġġudikawha kemm għamlet u kif għamlet. U jikkritikawha l-ewwel wieħed. Minn dak il-darba kont ngħidilha għax kont inkun naħdem fil-Home for the Dying, Kaligat, Kalkutta, nies niġbruhom mit-triq qed imutu. U laqqas biċċa tabib. Kien ikollha xi tobba imma tobba li jiġu volontieri bħalna. Kont naħdem ma' wieħed jiena ma kien protestant imma qaddis u veru għallimni. Hemmhekk stess fil-Home for the Dying, wieħed Indjan. Imma ġieli qed Mater, imma mhux aħjar ikollok tabib permanenti hawnhekk dal-mart kollu u dal-bżonnijiet kollha. Kienet tgħidli Fader, is-sejħa tiegħi mhux li nibni sptarijiet, imma illi nagħti dar biex min se imut fid-dinjità ta' Ibn Alla. Għax jiena is-sejħa tiegħi li nagħti l-imħabba. Issa jekk jiena nista' nagħti l-mediċina, nagħti l-mediċina li għandi, jekk jiena nista' nagħti l-kura, nagħti l-kura li għandi, imma l-ewwel qabel kollox kif se nagħti lil innifsi u s-sorijiet se jagħtu lilhom infushom fatta mħabba permezz tal-ftit mediċina li hemm bżonn. Issa jekk bniedem għandu bżonn operazzjoni, allura hemm l-isptarijiet u neħduh l-isptar bħalma jagħmlu l-familji. Ħadd ma jagħmel isptar fid-dar. Imma kulħadd meta jkun marid jieħu lill-eżisti jew l-isptar. Għax id-dar qiegħda mhux biex tagħti l-kura, id-dar qiegħda biex tagħti l-imħabba. U dik li bnija fis-soċjetà tagħna, id-dar qed nagħmlu għal post fejn nagħtu l-kumditajiet u fejn neqdew u mhux qed insibu mħabba f'ħafna djar. Għaliex ma nkunux preżenti. Kulħadd imħabbat, kulħadd bl-overtime, kulħadd jibgħat it-tfal biex jaħdu l-breakfast l-iskola x'm'għandu żmien jieħu ħsiebhom, u m'aħniex hemm għat-tfal. Imma qed nixxilhom ma' breakfast healthy. Breakfast taf kemm ikun healthy, basta l-mama mhux hemm. Imma healthy breakfast. Kemm naqilbu kollox, għax l-importanti l-healthy breakfast u mhux il-preżenza tal-mama. Għal Mater Teresa kienet il-preżenza tal-mama, Mater Teresa. U naħseb dan messaġġ illi naħseb huwa essenzjali nwassluh ħafna iktar fis-soċjetà tagħna għax aħna moqdijin u abbandonati fl-istess ħin fis-soċjetajiet moderni tagħna. Kulħadd moqdi,
ekonomija eccellenti, flus għanna fil-bwiet, pensjonijiet u għajnuniet soċjali u il-problemi soċjali dejjem jikbru, jina għadem fl-iskejjel u naf xem fl-iskejjel it-tfal kif huma mkissrin. Mux biex nikkundannaw, ma nġudikaw l-ħadd, imma ma nistawx, ma nejdux isma' x'qed Madre Teresa u hemm il-qdusija nħossjena. Nalqu billi nisimaw lil Madre Teresa tħeġġiġna biex niftħu għajnejna għal-fqar li nsabu qrib tagħna, fil-familja tagħna, fil-ġirien tagħna, fir-raħal tagħna. We are not social workers. We may be doing social work in the eyes of some people, but we must be contemplatives in the heart of the world, for we must bring that presence of God into your family, for the family that prays together stays together. There is so much hatred, so much misery, and we, with our prayer, with our sacrifice, are beginning at home. Love begins at home, and it is not how much we do, but how much love we put into what we do. And so, here I'm talking with you. I want you to find the poor here, right in your own home first, and begin love there. Be that good news to your own people first, and find out about your next door neighbor. Do you know who they are? I had the most extraordinary experience of love, of neighbor, with a Hindu family. A gentleman came to our house and said, Mother Teresa, there is a family who have not eaten for so long. Do something. So I took some rice and went there immediately. And I saw the children, their eyes shining with hunger. And the mother of the family took the rice I gave her and went out. When she came back, I asked her, where did you go? What did you do? And she gave me a very simple answer. They are hungry also. What struck me was that she knew and who they are, a Muslim family, and she knew that they were hungry. She just left her own children who were hungry, and first thought was her neighbor. But there were those children radiating joy, sharing the joy and peace of their mother, because she had the love to give until it hurts. And you see, this is where love begins, at home, in the family.
So, as the example of this family shows, God will never forget us, and there is something you and I can always do. We can keep the joy of loving Jesus in our hearts and share that joy with all we come in contact with. Wasanna fit tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madre Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bib 135 triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 60 21 21 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madre Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u sbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insellilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, Profeta ta' Żmienna.